Rabja kbira fost l-edukaturi, b'mod partikolari fost dawk li speċjalizzaw fit-tagħlim tal-edukazzjoni fiżika u l-isport. Wara l-aħbar il-eks plejer internazzjonali tal-futbol Daniel Bogdanovic ingħata kuntratt ta' 15,000 euro għal 3 xhur xogħol mingħajr ma ħadd ma jaf kif l-ingaġġ se jwassal għal titjib tal-edukazzjoni fiżika fl-iskejjel. Dan l-ingaġġ infisser bħala oxxen. Urta bil-kbir li dawn l-edukaturi li ħafna minnhom għandhom kwalifiċi speċifiċi fl-sport, l-edukazzjoni fiżika u qed ikomplu bl-istudji tagħhom f'livelli ta' masters u dottorat, kemm fl-Università ta' Malta u oħrajn lil minn xtutna. Lettur tal-isport li tkellem ma' News spjega kif dan l-impjieg lil Bogdanovic dejjaq bil-kbir lill-għalliem u l-edukaturi, kif koll insulta lill-adolescenti li qed isegwu korsijiet fuq livell ta' diploma u baċelerat fl-MCAST u fih dan l-Istitut tal-Edukazzjoni Fiżika u l-Isport fl-Università. Dan it-tip ta' impjiegi qed iwasslu messaġġ żbaljat lil dawn l-istudenti li f'pajjiżna in-nepotiżmu għadu l-ordni tal-ġurnata u ma jgħodx kemm tistudja jew kemm tagħmel riċerka int. Tkellimna wkoll ma' numru ta' persuni minn Sport Malta u fih dan il-Kumitat Olimpiku Malti li juraw id-dispjaċir tagħhom għal din l-aħbar li fija nnifisha tmur kontra l-valuri bażiċi tal-isport, dak li wieħed jirnexxi grazzi għall-ħidma tiegħu. Issemma wkoll li bl-ġir tagħha il-Ministru njora tal-kollox il-fatt li fih dan l-education jeżistu skemi ta' boros ta' studji immirati speċifikament għal min irid iwettaq riċerka. Mod dirett, dawn ir-riċerkaturi ġew insulentati bil-kbir u s-sagrifiċi tagħhom ġew injorati mill-Ministru Justyne Caruana li preferit persuna tal-qalba li dwarha mistoqsijiet kbar fir-rigward tal-kwalifiċi u l-kondotta tagħha. Huma ħafna dawk li qed jistennew bil-ħerqa biex bħal da żmien xahar jaqraw ir-rapport li mistenni joħroġ minn Bogdanovic li suppost qed jagħmel analiżi tas-sitwazzjoni f'dawn il-ġranet, jiem li fihom l-iskejjel huma magħluqa u li fihom it-tagħlim tal-edukazzjoni fiżika qed isir online. Intant, semet leħina wkoll il-partiċipanta fil-programm lead tal-Partit Laburista, Joanna Camilleri, li għadha ma tistax niżżel dan l-ingaġġ ta' Justyne Caruana, meta l-iskejjel huma magħluqa u meta jeżistu biżibilju professjonisti li għandhom il-kwalifiċi fis-settur.